Il-Prim Ministru Robert Abela appella lil kap tal-Oppożizzjoni biex iħeġġeġ l-Europarlamentari nazzjonalisti jirtiraw id-dibattitu li qal li xprunaw fil-Parlament Ewropew illi fi kliemu għandu lan li jagħmel ħsara lil Malta. F'attività politika bit-tema garanzija x-xogħol u l-familji, Dr. Abela qal li l-għana ħari tad-dibattitu huwa li jnaffar l-investiment lejn Malta. Qal li waqt il-kap nazzjonalista baqa' m'għamel xejn biex waqfu rrefera l-mozzjoni tal-Partit Laburista biex fil-Parlament Malti jsir dibattitu favur Malta dwar il-bidliet fil-governanza tajba u riformi fis-settur fosthom li għall-ewwel darba il-Prim Imħallef se jinħatar biż-żewġ terzi. Elenka numru ta' miżuri li ħall-Gvern fosthom l-aqwa ftehim kollettiv għall-edukaturi, tobba, infermiera u jibel u lill-membri kollha tal-forzi dixxiplinati. Fl-istess waqt qal il-Gvern Laburista tal-ura lil ħaddiema il-festi pubbliċi li kienu teħdulhom minn Gvern Nazzjonalista qabel l-2013. Spjega kif b'dik id-deċiżjoni l-Partit Nazzjonalista seraq 48 jum li waqgħu fil-festi u dan ifisser il-ħaddiema kienu ċaħdu minn sentejn leave. Fl-intervent tiegħu Dr. Abela nsejjaħ bħala rivoluzzjoni l-ħidma li saret fis-suq tax-xogħol bidħul tal-in-work benefit, child care b'xejn u l-ħlas tal-eżamijiet fost oħrajn. Għal dawn il-miżuri jistgħu jingħataw għax il-Gvern qed ikompli jattira l-investimenti foqsma ta' kwalità bħal dak tal-ST u l-GIMAS. Robert Abela ħabbar ukoll il-Gvern jinsab f'diskussjonijiet avvanzati dwar l-użu tal-midja soċjali mit-tfal għal it-tfal huma l-ħaddiema tal-futur u jeħtieġ jitrawmu b'valuri b'saħħithom. Indika li din il-politika qed ħares lejn l-użu tal-midja soċjali fost it-tfal ta' 13-il sena jew inqas bħalma qed jagħmlu pajjiżi oħra fosthom l-Awstralja. Ħabbar ukoll li fil-jiem li ġejjin se ssir l-inawgurazzjoni ta' High Performance Computer għodda ġdida fjamanta l-futur tal-imprenditorija f'Malta. Sostna li din l-għodda se tolli l-livell ta' kapaċità teknoloġika f'Malta u saħaq li dan huwa il-mod kif il-Gvern jibqa' proattiv u jilqa' għall-isfidi tal-ġejjieni fosthom dik tal-intelligenza artifiċjali. Dwar il-Labour Migration Policy, il-Prim Ministru qal li se jissokta l-infurzar tal-obbligu li kumpaniji ħadmu persuni b'diżabilità. Irrefera l-intervent ta' ġuvni b'diżabilità u appella biex aktar kumpaniji jimpjegaw persuni b'diżabilità x'qal li dawn jagħtu valur miżjud lil post tax-xogħol. Sostna li min ma josservax l-obbligu ta' 2% mhux se jkun permess idaħħal ħaddiema ġodda. Sostna li l-Gvern irid jibda jinċentiva lin negozji għal li din il-ġimgħa se titwettaq weda elettorali oħra bitwaqqif ta' Credit Review Office li se jindirizza s-sitwazzjoni iffaċċjata minn investituri Maltin meta jiġu biex jieħdu self mill-banek. Il-Prim Ministru sostna li s-suċċess ekonomiku dejjem seħħ għax il-Gvern kien fuq quddiem tat-tiġrija u ċokon ta' pajjiżna qed ikun vantaġġ għalina. Tem jgħid li Gvern Laburista huwa l-unika garanzija għall futur tal-ħaddiema, il-familji u n-negozji.